Il-Knisja f'Malta iċċelebrat l-ordinazzjoni ta' 3 saċerdoti ġodda. L-ordinazzjoni presbiterali mill-Arċisqof Charles Scicluna saret is-Sibt filgħodu fil-Katedral tal-Imdina. Id-djakni li ġew ordinati saċerdoti huma Dun Sean Abela mill-Parroċċja ta' San Pawl, ir-Rabat, Dun Jean-Claude Attart mill-Parroċċja ta' Sant'Anna f'Witilajn u Patri Robert Kalleja mill-Ordni Franġiskana Konventwali. Aħna nażlu lil dawn ħutna għall-Ordni tal-Presbiterat. Inroddu ħajr lill-Alla. Nistgħu nagħtuhom ċaċċi. Tul l-omelija tiegħu l-Arċisqof Scicluna fakkar kif il-mixja ta' saċerdot hija li tkun xieda tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Bħalma Mattija li qed niċċelebraw il-festa tiegħu intażel bħala xut tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Hekk tridu tkunu intom. Xieda tal-mewt ta' Ġesu li ġorru f'ġisimkom u f'ruħkom fil-misteru tal-obbedjenza u tal-umiljazzjoni, imma wkoll xieda tal-qawmien ta' Ġesu fil-ferħ tal-qalb tagħkom, fil-paċi tal-ħarsa tagħkom, fis-safa tal-qalb tagħkom. L-Arċisqof Scicluna talabhom f'isem il-Knisja biex jagħmlu ħilithom kollha ħalli jkunu l-aħbar it-tajba għal kulħadd. Fl-aħħar jiem, iċ-ċentru tal-vokazzjonijiet tas-seminarju qiegħed jistieden liż-żgħażagħ biex jirriflettu dwar il-possibilità li Alla qiegħed isejħilhom għal ħajja saċerdotali u dik reliġjuża. Infatti, filmati osra li ħejja iċ-ċentru tal-vokazzjonijiet ilaqgħuna ma' diversi esperjenzi li waslu il dawn it-tliet żgħażagħ jiskopru is-sejħa għal ħajja saċerdotali.